Il-ħadd wara nofsinhar kwiet u ħemda fiż-żona fil-limiti bejn il-Mosta u l-Imġar fejn il-Kamra tan-Nar tas-Soċjetà Piroteknika 15 ta' Awwissu tal-Mosta. Dan jikkuntrasta sew ma' dak li ġara 24 siegħa qabel wara splużjoni f'din il-Kamra tan-Nar. Il-ħadd deret ħemda li ma bħala, iżda stajna ninnutaw medda ta' art maħruqa wara in-nar li kien hemm fiż-żona ġurnata qabel. Matul il-jum tal-ħadd komplet il-ħidma min-naħa tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u l-esperti tal-Isplussiv tal-Forzi Armati ta' Malta. Il-ħidma komplet matul il-jum tal-ħadd, hekk kif matul il-jum tas-Sibt kien hemm periklu kbir, hekk kif kien hemm materjal splussiv u murtali li kienu għadhom ma ħadux. Fl-operazzjoni tas-Sibt il-ħaddiema tat-tifi tan-nar daħlu biss fis-sit biex jevakwaw kerb li kien għadu fiż-żona. Dan seħħ wara li saret titjira minn dron speċjalizzat mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Il-ħadd wara nofsinhar l-akwati kienu għadhom magħluqin u kienet għada qed tiddomina il-preżenza tal-Pulizija. Dan hekk kif dwar dan il-każ għaddejja inkjesta maġisterjali sabiex jiġi determinat x'wassal għal dan l-inċident. Fuq il-post waqt il-ħin tal-inċident kien hemm 11-il persuna, fortunatament ħadd ma weġġa serjament. Brabta ma' dan il-każ matul il-lejl ta' bej is-Sibt u l-ħadd, raġel ta' 60 sena iddaħħal l-isptar Mater Dei fejn ġie iċċertifikat li weġġa gravi. Dan fil-waqt li s-Sibt iddaħħlu żewġ irġiel l-isptar, wieħed ta' 25 sena u ieħor ta' 29 sena. It-tnejn weġġu gravi minħabba ksur f'saqajh u l-ieħor sofra ħruq f'idejh. Fuq Facebook Alexander Bartolo li huwa wieħed mit-tliet irġiel li jinsab l-isptar Mater Dei kiteb li jinsab tajjeb huwa rringrazzja lil dawk kollha li kellmuh fl-aħħar sigħat wara dan l-inċident. Hawnhekk huwa ħeġġeġ sabiex il-pubbliku iżomm f'talbu li tnejn l-oħra minn sħabu li jinsabu l-isptar, Niki Magro u Salvu Galja. Dan fil-waqt li f'kummenti is-Soċjetà Piroteknika 15 ta' Awwissu rringrazzjat lil kull min wera solidarjetà f'dan iż-żmien diffiċli. Ritratt li spikka fuq il-midja soċjali kien dak tan-niċċa ta' Santa Marija li minkejja din l-isplużjoni u l-ħsarat kbar li ġraw din in-niċċa baqgħet sħiħa. Esperti tal-piroteknika li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalu il-fatt li minħabba l-isplużjoni ħadd ma weġġa serjament turi il-fatt kemm l-investiment li sar fil-kmamar tan-nar rendihom f'kumplessi aktar siguri. Intant brabta ma' dan il-każ fuq Twitter, il-Prim Ministru Robert Abela rringrazzja lil ħaddiema għal ħidma tagħhom f'dan il-każ li xokkel il-bosta.